mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil wieħed sit li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex issib nies tax-xogħol u jħaddimhom fl-għalqa tiegħu ta' dwieli. Ftehiem ma' xi ħaddiema b'dinar kull wieħed u bagħthom l-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet siegħa. Ra oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom: morru intom ilkoll l-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru. Reġa' ħareġ għas-sitt siegħa u mbagħad għal xi 9 siegħa u għamel l-istess. Għal-ħabta tal-11 siegħa reġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom: għaliex qegħdin hawn il-jum kollu u ma tagħmlu xejn? Qalulu: għax ħadd ma qabbadna. Qalilhom: morru intom ukoll l-għalqa. Għal filgħaxija mbagħad issit l-għalqa qal lill-prokuratur tiegħu: sejjaħ lill-ħaddiema u ħallashom. Ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa b'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 siegħa u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu iktar. Iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma jitħallsu għadu jgemmgmu kontra s-sit u jgħidu: dawn tal-aħħar siegħa waħda għamlu u inti qishom bħalna li tabbejna bil-pis tal-jum u sħana. Ħabes is-sit u qal lil wieħed minnhom: ħabib, minn xejn ma qastek jien, mhux b'dinar ftemt miegħek? U ħuli jmissek u tlaq. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqshekk. Daqs kemm tajt lilek, ma nistax nagħmel li rrid biħwejġi jien? Jew qiegħed tgħid għax jien għandi qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar.